Edward Falzon, resident Bormlizi, iltaqa' ma' rappreżentanti tal-Grand Harbour Regeneration Corporation biex jilmenta dwar kif bil-proġett ta' Bormla ser jintilfu postijiet ta' parkegg max-xatt. Huwa qal li dan mhuwiex aċċettabbli meta fil-lokalità diġà hemm problema ta' parkegg minħabba ħafna sqaqien u turġien. Għalhekk huwa propona li ż-żona pedonali titnaqqas bin-nofs. Ikun intlaħaq l-istess kunċett tal-pedonalità, però li nkunu iktar friendly mal-vetturi. Ma nistgħux nagħmlu l-progress però nġibu regress. Lanqas mhu aċċettabbli li residenti jkollhom iħallsu għal parkegg meta diġà jaqilgħu fost l-inqas pagi f'Malta. U għalmenta wkoll dwar id-dbattijiet li residenti ta' Bormla qed ikollhom jgħaddu minnhom minħabba d-dewmien tal-proġett. Jaqa' bħalissa hekk, ara ta' x'ħaddiem wieħed. Kif jista' jkun tlesti? Ma xejn, organizzazzjoni ta' xejn. Ir-residenti reġgħu ilmentaw ukoll dwar il-periklu l-aktar kmieni filgħodu bil-lejl u fil-maltemp. Almenu jagħmlu daqsxejn ta' lampa illi dak li jkun bħal anzjan jara fejn hu miexi għax hawnhekk ġbajt nara nies jaqgħu. X'ħin nidħol fl-għaxija. Dan apparti l-effett ħażin fuq il-kummerċ. Nofs iċ-xogħol naqqast. Għaxan kollu bit-trapp u l-għanis ma tiġu ħadd. L-anzjani ma jinżlux. U ħafna nies ma jifqgħux u ħabba tat-trapp. U fej parkegg mawx. Ir-residenti ilmentaw ukoll dwar l-ilma qiegħed li għal xhur sħaħ tħalla fil-Baċir, ilma maħmux li qed iġib miegħu ħafna nemus b'riskju għal saħħet ir-residenti u t-turisti.